Iż-żieda fl-istipendi, iċ-Child Trust Fund, sistema moderna ta' trasport tal-massa, il-National Health Park, il-bini ta' sptarijiet ġodda, kollha proposti li Alex Borg qed ikompli mbotta l-qudiem u li qed jintlaqgħu ta' ferm min-nies f'din il-kampanja elettorali, kampanja li fi kliem il-Partit Nazzjonalista se toffri nifs ġdid lil pajjiżna. Kampanja li kompliet tnissel entużjażmu fost in-nies kif ħareġ ċar waqt il-Masreli li kien organizzat f'Ħallija fl-ewwel ta' Mejju. X'taħseb dwar il-proposti li ressa Alex Borg fl-aħħar jiem? Jiena jogħġbuni, naħseb li għall-istudenti proposti tajbin. Il-proposti laqtu ħafna żgħażagħ u ta' kull età, bażikament. Anke di tal-istipendji tipo tajba hu. Hemm differenza bejn partit u wieħed u ieħor. Wieħed qed u ċert li ħajwetta u ieħor wieħedna u nsejnieh, anzi, tlifna 900 miljun. Looking forward li jkunu fil-gvern. 25% iktar naħseb aħjar, nkunu nistgħu nużawhom biex nixtru aktar affarijiet tal-iskola. Speċjalment għas-saħalina, tajbin ħafna, tajbin. For students, I feel that it's a very good proposal. Ħajkun iktar minn sptar wieħed u ħajkunhom qasmin. Hija xi ħaġa tajba għax jilaħħu lil kulħadd. Nemnu fih u dejjem nimxu warajh. Proposti tajbin ħafna għall-anzjani, speċjalment tas-saħħa. Għax dak neqsim minnu l-isptarijiet konna mwedin l-isptarijiet waqt ma saru. Tajbin ħafna, kieku jiena u inti nivvotalu. Waqt dan il-Masreli Alex Borg tkellem dwar il-proposti tas-saħħa, l-kwalità tal-ħajja, l-bżonn ta' sistema ġdida ta' trasport tal-massa u proposti li se jħallu aktar flus fil-but tal-familji u l-anzjani. Unsista li l-Partit Nazzjonalista jibqa' underdog f'din l-elezzjoni. Iżda fi kliem Alex Borg il-poplu kapaċi jirbaħ għaliex il-pajjiż qed isejħilna.